L-Europarlamentari Clodetta Bela Baldacchino appellata l-inizjattivi ġodda mill-gvernijiet tal-Istati Membri Ewropej sabiex iċ-ċittadini Ewropej jingħataw futur aħjar u jinqalgħu mill-faqar. Il-faqar huwa kawża tal-isfruttament li ġabu magħhom il-miżuri ta' awsterità. Dan hekk kif l-Independent Annual Growth Survey 2013-2014 ikkonferma li l-miżuri ta' awsterità fallew. Bela Baldacchino kienet qed tieħu sehem f'dibattitu fil-Parlament Ewropew filwaqt li l-Gvern Malti kien rappreżentat mill-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna. Fl-intervent tagħha Bela Baldacchino sostniet li l-unika triq għal tkabbir ekonomiku huwa billi jkun hemm miżuri progressivi li jsarfu f'aktar xogħol u benefiċċji aħjar għal ħaddiem Ewropej. It-triq il-qudiem hija dik illi ikun hemm inizjattivi progressivi mill-Istati Membri fosthom tnedija ta' proġetti mill-gvernijiet tal-Istati Membri flimkien mal-privat biex verament nagħtu ħajja aħjar liċ-ċittadini tagħna. Hija qalet li l-miżuri ta' awsterità qegħdin iħallu ħafna vittmi fejn ħafna persuni spiċċaw mingħajr xogħol u ħafna oħrajn qed isibu biss xogħol prekarju fejn l-ewwel ma jiġu mit-tifsa huma d-drittijiet tagħhom. Hija fissret kif il-pjagi tal-intolleranza u tal-estremiżmu għadhom jeżistu minkejja li ħsibna li ndifnu darba l dejjem wara l-aħħar gwerra dinjija. Hija qalet li l-ġenerazzjonijiet il-ġodda m'għadhomx iħarsu lejn l-Ewropa bħala soluzzjoni u qegħdin ifittxu futur aħjar għalihom u għall-familji tagħhom lil hinn mill-Ewropa. Żidet tgħid li l-miżuri ta' awsterità waslu biss sabiex il-ħaddiema kellhom jaċċettaw kundizzjonijiet ta' xogħol anqas u anke xogħol prekarju sabiex jisostnu lilhom infushom u l-familji tagħhom. Hija temmet tgħid li għandu jkun hemm infiq sostenibbli min-naħa tal-gvernijiet sabiex jgħinu l-ekonomiji kif ukoll l-intrapriżi jirkupraw mill-kriżi. Hija tenniet li triq il-qudiem hija dik li tagħti nifs ġdid lill-ekonomija Ewropea sabiex terġa' tibda tqum fuq saqajja. Dan billi jkun hemm inizjattivi ġodda biex nagħtu ħajja aħjar liċ-ċittadini.